Għal-jum lajt ħafna familji jażlu li jmorru għal-purċissjonijiet, però mbagħad hemm dawk ukoll li jażlu li jqogħdu għall-kwiet minn mar il-baħar u minn mar taqali għal daqsxejn ħin mal-familja. Aħna tkellimna magħhom. Martu xi purċissjoni lhom jew ddeċidejtu li tażlu tiġu hawn? Ġejnaw. Rajna kollox fuq it-television u mbagħad ġejna. Preferejna qegħdin mal-familja, kulħadd tal-qalbu. U isbaħ mill-familja naħseb li bħallhom. Għax wednijom it-tfal iż-żal nġibuhom hawn. Insar ta' ġurnata sabiħa u ġejna mill-ewwel hawn. Fil-għodu mort smajt il-qoddisa jiena tas-soltu. Mbagħad ftemna ma' ħuti u t-tfal tagħna u n-nepotiet u ntfajna hawnhekk għall-kwiet ngħidu kelma bejnietna. Ma mortux purċissjoni. Ma morniex purċissjoni. Deċidejna nintaqgħu l-aħwa bin-nepotijiet u nieħdu pjaċir ngħidu kelma. U vera qed noħu gost għax ma nintaqgħu hekk kollha. Għatti lissa nibdew nagħmlu spiss tadi. Nipreferu. Id-darba ftemed maħuta għax kienet ilha ma tarhom u għamilna piknik hekk. Ilha ġimgħa sħiħa bil-maltempu. U llum ħarġet tajba u iktar ħadna pjaċir. Ġejna naqbit tfal sawn. Ħabba tfal peress li għandna tfal żgħar biex jiġu naqa' jilagħbu hawn. Għandna hawnhekk fejn jilagħbu hawn sew fejn jilagħbu. U ħarġet ġurnata sabiħa u fix-xemx u ġejna qattaw nqafti tal-ħin hawnhekk mal-ħbieb tagħna. Lilin minn natura jew l-ispazji miftuħa, oħrajn għażlu li qattaw din il-ġurnata sabiħa ħdejn il-baħar. Fajntu fieha osservajna li t-turisti huma kemm xejn aktar avventurużi buħud fiċ-ċewlawm. Il-Maltin, ir-ramel u l-ikel. Ma mortx sal-irxoxt illum? Le, ma mortx. L-irxoxt qalbek irid ikun mhux funzjoni ġvera. Meta kolli ċans tkun ġurnata sabiħa bħallum, nippreferu noħroġ hekk. Le, ma tantx inħobb tan. Nħobb ir-relax jien. Le ma nħobbx immu, ma bħallum nħobb niġi hawnhekk joġobni ħafna. Ġurnata bħal di mhux barra tittażalu. It-tfal il-klieb u l-familja kollha llum. Nippreferi naħseb barra iva. Għaliex? Tgawdi naqra l-familja u xejn. Le ma mmurx xejn sabiħa. M'għandi xejn kontrija ta'. Imma jiena għandi l-familja nsajjer fil-ħodu u mbagħad niġi sawa wara l-ofsinhar. Kulħadd jiċċelebra bil-mod tiegħu. Komuni iżda fost dawk li tkellimna magħhom is-sentiment ta' kemm importanti li fi ġranet bħal dawn iqattaw ħin ta' kwalità ma' dawk li jħobbu.